Il-kontroll tal-COVID-19 jitlob restrizzjonijiet li jaffettwaw b'mod negattiv lin-negozji, jiskoraġġixxu il-konsum u jxekkel kwalunkwe attività ekonomika li tinvolvi nies jiltaqgħu man-nies. Għal dan il-Ministru għall-Finanzi il-Professur Edward Scicluna waqt l-estimi finanzjarji tal-Ministeru tiegħu li spjega kif din is-sitwazzjoni twassal għal kriżi ekonomika u inċertezza fil-pajjiż. Qal li dan iż-żmien huwa test għal kull gvern li juri l-vera ħiliet tiegħu, kemm għandu riżorsi, kemm huwa preparat, kemm għandu poplu dixxiplinat u kemm għandu ekonomija reżiljenti. Fuq kollox huwa test għal kull gvern ta' kemm huwa kapaċi jamministra l-ekonomija fil-maltemp u żminijiet diffiċli. Il-poplu ikun jista' jikkonferma dak li ħass meta sema il-budget. Li dan il-budget għall-2021 mhux biss huwa l-ikbar imma tassewwa l-aqwa budget għal dawn iż-żminijiet mimlijin sfidi. Is-Segretarju Parlamentari Clayton Bartolo qal li dak li skont l-Oppożizzjoni kien budget ta' gvern għajjen f'nofs pandemija il-gvern preżenta budget tajnuna li qed iwitti t-triq għall-futur. Huwa tkellem fuq il-viżjoni teknoloġika għal Malta biex issir destinazzjoni attrajenti li tattira investiment fil-qasam ta' teknoloġija u l-innovazzjoni. Xi darba iktar il-qoddim xi pandemija ħaterġa' tolqot lid-dinja, kriżi ekonomiċi ħajkollna u allura din l-amministrazzjoni taħdem bil-kbir biex meta pajjiżna jaffaċċja l-maltemp mhux ibati aħna iżda rridu li jkollna ekonomija diversifikata illi tkun mibnija fuq niċeċ ekonomiċi illi jifilħu għal xokkijiet asimetriċi u allura hawnhekk qed nitkellmu b'mod partikolari fuq in-niċeċ marbuta mat-teknoloġija u anke mal-qasam diġitali. Tkellem ukoll id-Deputat Laburista Clyde Caruana li rikonoxxa l-isfidi li qed jaffaċċjaw in-nies b'mod partikolari dawk li ntlaqtu direttament mill-pandemija. Imma nnota kif fil-waqt li f'pajjiżi oħra l-qatt qed jiżdied f'Malta iktar nies qed isibu impjieg. Aħna f'pajjiżna buċna minn qudiem se nkunu nistgħu ngħidu illi grazzi għall-għaqal ta' dan il-gvern, grazzi għar-responsabilità illi qed juri it-taxxi f'pajjiżna ser nkunu fil-pożizzjoni li ma nżiduhomx. U dan ħankunu nistgħu nagħmluh il għaliex l-ekonomija tagħna hija b'saħħitha, il għaliex il-gvern jipproġetta u għandu viżjoni.